jinxteħtu fl-arti imu biex jikantaw għal dejjem lil-ħaruf. U min qabilna emmen u dawk li għadġejjin għal dejjem ikantawlu lil-ħaruf. Ġesu, l-ola isem, Ġesu, l-akbar isem, Ġesu, fuq kull isem kull tron u dominju, kull qawwa, pożizzjoni, Ġesu, fuq kull isem l-anġli jgħidu l-koll jajat il-ħolqin Qaddis inti molli l-fuq Qaddis għal dejjem. Jekk Ġesu ħaffirlek u jekk ġab fidwa fik għannilu għani għal dejjem lil-ħaruf. Jekk f'ħelsin inti mxi u ismu inti ġor għannilu għani għal dejjem lil-ħaruf. Għal dejjem inkantawlu iva men l-anġli jgħidu l-kol jgħid il-ħolqien Qaddis inti molli l-fuq Qaddis għal dejjem. Inkantaw flimkien Qaddis l-re Ġesu, l-ola isem, Ġesu, l-akbar isem, Ġesu, fuq kull isem kull tron u dominju, kull qawwa, pożizzjoni, Ġesu, fuq kull isem Ġesu, l-ola isem, Ġesu, l-akbar